Wasla tar-rebbija, waslet tarbija għal-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono u żewġa l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono. It-tarbija jisimha Serena Don u twildet is-Sibt. Newsfeed żar lill-familja De Bono fl-Isptar Mater Dei fejn hemmhekk sibna lil Kristi u lil Jean-Pierre u lil Serena imdawrin bi-qraba tagħhom. Ma' Kristi tkellimna dwar kif qed tħossha li issa saret għall-ewwel darba. Esperjenza surreali, naf li kulħadd jgħid li kif ikollok baby tinbidel ħajtek u hija esperjenza ma tinsjaqat u esperjenza li tbidilek ħajtek u dwar affarijiet kollha ma esperjenza vera ġifieri teoriji kollha they were proven right fil-kastana wkoll. Ovvjament palissa għadna l-ispera lura palissa l-ġurnata hi kontinwament il-feed torqod siret hija 100% focused fuq il-baby. Imma minkejja li ħafna mill-attenzjoni mingħajr dubju bħalissa fuq it-tifla Serena, Kristi xorta waħda qed taħseb kif se tkun qed taqdi rwol ta' ta' mara miż-żewġa u ta' membru parlamentari. Ovvjament trid inkun organizzata sa aktar minn qatt qabel. Qabel kun naħseb li organizzata x'ftit tewwis, imma issa tgħid on a higher level. Ovvjament bħala familja u bħala minn parlamentari somehow dejjem we manage to juggle it. Issa ovvjament bħala responsabilità kbira ħafna, probabbli ħatu wkoll priorità. Madankollu wkoll għandrejnu tal-mammi tiegħi ħatejni ħafna wkoll u allura nkun nistgħu wkoll nimmaneġġew aktar il-ħin biex ukoll tibqa' attiva u tibqa' tagħmel suċċess fit-tliet aspetti issa ovvjament tal-ħajja. U kif spjegalna tajjeb u stess minn barra li nbidlet il-ħajja ta' Kristi, inbidlet ukoll il-ħajja ta' żewġa Jean-Pierre. Esperjenza li tbiddilek ħajtek u esperjenza ġifieri jiena kell l-opportunità wkoll nidħol ma' Kristi waqt il-las u allura hija opportunità x'intara t-tarbija titwielet. Tiġi fidejk, tkun ħdejja fl-ewwel ftit sekondi. U mbagħad kelli opportunità anke nżomma fidi wara 5 minuti prattikament li twildet. Hija esperjenza sabiħ ħafna, hija ovvjament l-ewwel tarbija tagħna, qed nieħu gost ħafna. Newsfeed ma setax ma jistaqsix min għażel l-isem Serena Don. Jiena. Ġan kellu isem ieħor favorit tiegħu, jiena kelli Serena u peress jiena Serena Don, wara peress ukoll twidet spring l-ewwel ġurnata tal-spring u mbagħad għadna mela mejta żwen semmuha Serena Don. Fisem il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News nawguraw l-isbaħ xewqat lil Kristi u Jean-Pierre De Bono għat-twelid ta' Serena Don.